Wieħed mill-ikbar shelters li għandna f'pajjiżna, dak ta' taħt l-isptar militari tal-Ingliżi fl-Imtarfa se jinfetaħ għal pubbliku nhar il-Ħadd li ġej. Matul il-gwerra dan ix-shelter kien jintuża bħala estensjoni tal-isptar, tant li jinkludi passaġġi u fetħiet kbar li kienu jippermettu li jingħaddu l-pazjenti fuq stretchers jew saħansitra permezz ta' ambulanza. Fih wieħed jinnota diversi kmamar li fihom kienu jinżammu l-pazjenti u saħansitra postijiet li kienu jintużaw bħala swali għall-operazzjonijiet. Dak li sa ftit żmien ilu kien post li jintuża bħala fabbrika tal-faqqieħ illum il-ġurnata qed jitnaddaf biex ikun jista' jitgawda mill-pubbliku li se jkun jista' jesplora partijiet minn dan ix-shelter li għandu mill-inqas 11-il bokka u huwa mifrux fuq 3 solari taħt l-art. Il-ftuħ ta' dan ix-shelter qed isir bħala parti mill-attivitajiet ta' Military Imtarfa, attività li ssir kull sentejn f'din il-lokalità. Attivitajiet li qed ikunu organizzati fil-100 sena minn jum l-armistizju li jikkommemora l-jum tal-waqfin mill-gwerra. Għal dan il-għan, il-jum jibda b'tifkira fiċ-ċimiterju tal-Ingliżi biex minn hemm jitlaq konvoj ta' vetturi militari. Mal-wasla ta' dawn il-vetturi fl-Imtarfa għal ħabta tal-10:30 ta' filgħodu jingħata bidu uffiċjali għat-8 edizzjoni ta' Military Imtarfa li tibqa' għaddejja sal-5 ta' wara nofsinhar.